Fil-Jum Internazzjonali taż-Żgħażagħ ġie ffirmat ftehim bejn l-Aġenzija Żgħażagħ u l-Fondazzjoni Relationships Are Forever biex tingħata aktar għajnuna liż-żgħażagħ fil-komunità. B'dan il-ftehim se jiġi żviluppat il-proġett Our Journey Cards biex ikomplu jgħinu liż-żgħażagħ jgħixu ħajja aktar kuntenta u jkunu kapaċi jirriflettu u jagħmlu għażliet tajbin. Dan il-proġett jagħti importanza wkoll lir-riżors uman li huwa tant kruċjali fl-iżvilupp taż-żgħażagħ fosthom lil-youth workers. Għalhekk dan il-ftehim jinkludu wkoll iffinanzjar li jappoġġja lill-adulti li jaħdmu maż-żgħażagħ. Julian Sant, li huwa wieħed mill-fundaturi ta' Relationships Are Forever, spjega kif dawn il-cards se jgħinu liż-żgħażagħ isaħħu l-karattru tagħhom u jibnu relazzjonijiet sinifikanti ma ta' madwarhom. Dan ir-riżors ħajjin iż-żgħażagħ ħafna fil-ħajja tagħhom. Billi l-ewwel ħaġa ngħinhom jesprimu l-emozzjonijiet li jkollhom. U mbagħad aħna nafu li fil-ħajja tagħna normali għandna bżonn nieħdu ċerta deċiżjonijiet. U l-idea ta' dawn il-cards huwa ħajjinuna biex nirriflettu kif għandna nieħdu dawn id-deċiżjonijiet għax nafu li għal kull deċiżjoni jkollok konsegwenza. U bil-mod ta' dialogu bejn il-ġenerazzjonijiet aħna nitalmu minn xulxin. Din is-sena Jum iż-Żgħażagħ qed iġor miegħu it-tema Solidarjetà Interġenerazzjonali u dan il-proġett imur jitfit magħha hekk kif il-cards jenfasizzaw il-valuri u l-prinċipji taż-żgħażagħ mal-adulti u anki l-anzjani. Il-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija Żgħażagħ Mirjam Tewma ħeġġet liż-żgħażagħ biex iħadnu l-valur tas-solidarjetà lejn l-adulti. Nafu li dan il-perjodu ta' żożija, il-perjodu ta' tranzizzjoni iġib turbolenzjonijiet fiż-żgħażagħ u l-idea li ż-żgħażagħ jiddialogaw mal-adulti u mal-anzjani hija importanti għal soċjetà aħjar. Dan il-ftehim huwa ħolqa oħra fit-twettiq tal-Politika Nazzjonali taż-Żgħażagħ li għandha lan li tiffaċilita t-tranzizzjoni taż-żgħażagħ fil-ħajja adulta. Il-Ministru għall-Edukazzjoni u ż-Żgħażagħ Clifton Grima semma l-importanza tas-solidarjetà bejn il-ġenerazzjonijiet u fakkar fl-irwol importanti taż-żgħażagħ fis-soċjetà. Is-Segretarju Parlamentari fih dan l-istess Ministeru Kit Azzopardi-Tanti tkellem dwar l-importanza taż-żgħażagħ fit-teħid ta' deċiżjonijiet li jħallu impatt fuq l-għajxien u l-iżvilupp tagħhom. Intant aktar informazzjoni dwar il-proġett li tnieda f'Jum iż-Żgħażagħ tista' tinkiseb minn fuq is-sit elettroniku www.onourjourney.org.